Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Studju tal-Fond Monetarju Internazzjonali l-IMF wera kif Malta l-unika pajjiż fl-Ewropa fejn il-pis tas-self fuq id-djar ma żdiedx bil-maqlub taż-żidiet bla preċedent li ġew osservati fil-pajjiżi madwarna. Il-Gazzetta It-Torċa irrapportat li mill-Lulju tal-2022 il-Bank Ċentrali Ewropew żied ir-rata ewlenija tal-imax tal-operazzjonijiet ta' rifinanzjament minn 0% għal 4.5%. Dan seħħ biex jiżdied il-pis tas-self u tonqos id-domanda tal-familji u n-negozji ħalli tintiġi eqreb tal-provista ta' oġġetti u servizzi u bekk tonqos eventwalment ir-rata tal-oli tal-ħajja. Imma dan ifisser li fl-immedjat il-familji u n-negozji Ewropej qed jaqgħu f'morsa ta' inflazzjoni għolja kif ukoll qafsa kbira minħabba spejjeż fuq self eżistenti tagħhom. Pereżempju jekk familja għandha self ta' 200,000 euro kieku żieda kollha fir-rata l-imax tal-Bank Ċentrali Ewropew tkun moddija mill-bank kummerċjali, dik il-familja tispiċċa ikollha tħallas 9,000 euro aktar f'imax jew pis kull xahar addizzjonali ta' 750 euro. Meta wieħed iqis il-kobor ta' din id-daqqa, speċjalment fi żmien meta il-konsumaturi Ewropej huma milqutin bil-prezzijiet tal-enerġija u tal-ikel għoljin u faċli wieħed jifhem għaliex il-konsum privat naqas u tkabbir ekonomiku sparixxa. Madankollu it-Torċa komplet li skont l-istudju pubblikat fl-aħħar jiem mill-IMF, Malta kienet l-unika pajjiż Ewropew fejn fil-fatt naqsu l-ispejjeż tas-self fuq id-djar bil-maqlub f'ħafna pajjiżi oħrajn din iż-żieda fl-ispejjeż qed ikollha impatti ekonomiċi devastanti. Skont l-IMF, Malta mhux qed tiġi affettwata minħabba li l-banek Maltin għandhom livell ta' likwidità għolja ħafna li jfisser li tant għandhom depożiti li m'għandhomx għalfejn jisselfu mingħand il-Bank Ċentrali Ewropew u allura m'hemm l-ebda raġuni li jollu l-imax għall klijenti tagħhom. Il-kawża ta' din il-likwidità abbundanti ir-rata tkabbir ekonomiku b'saħħit ta' pajjiżna flimkien mal-pakkett sostanzjali ta' appoġġ fiskali li l-Gvern qed jipprovdi lill-familji u l-negozji tali diskrepanza ma' stati membri oħrajn qed tiżdied hekk kif dawn qed jirtiraw anke l-għajnuna limitata li kellhom għall-poplu tagħhom. L-appoġġ fiskali f'Malta fisser li d-depożiti bankarji ta' kumpaniji u familji laħqu livelli rekord. Skont studju l-Bank Ċentrali, il-medja tal-familji Maltin għandhom self fuq djar ta' 73,000 euro. Dan ifisser li minħabba il-politika ekonomika tal-Gvern dawn qed jiffrankaw medja kważi 3,300 euro f'imax addizzjonali. Minn barra hekk bl-iskema introdotta bħala parti mill-Manifest Elettorali Malta flimkien, first time buyers qed jingħataw għotja ta' 1,000 euro fis-sena għall-ewwel 10 snin tas-self tagħhom.